Il-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna u l-iżviluppi li tiseħħu fuq livell Ewropew fil-qasam militari komplew jiddominaw id-diskussjoni bejn ċirku żgħir ta' nies fil-Partit Nazzjonalista. Persuni huma mitla ta' ħut mid-deputati nazzjonalisti tkellmu pubblikament dwar kif Bernard Grech qed issirlu pressjoni biex il-Partit Nazzjonalista jipproponi referendum biex isir tibdil fl-artikolu tal-Kostituzzjoni li jassigura n-newtralità. Persuni mitla tad-dar ċentrali ma jistgħux jifhmu kif u għaliex qed tissemma idea bħal din. Fl-aħħar żmien il-Partit Nazzjonalista affaċċja kritika dwar pożizzjoni tiegħu dwar il-gwerra fl-Ukrajna, partikolarment il-messaġġi differenti li twasslu il-kap Bernard Grech u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Grech kontinwament jipprova jserraħ moħħ in-nies li l-Partit Nazzjonalista jaqbel man-newtralità. Mill-banda l-oħra, Metsola tappella kontinwament sabiex il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea jarmaw irwieħhom u li lesta tissellef il-flus għal skopijiet militari kieku jkollha l-poter f'idejha. Din l-aħħar kwistjoni fil-Partit Nazzjonalista ħarġet fiċ-ċar fil-midja l-istess partit meta riċentament il-preżentatur u kandidat nazzjonalista Dione Borg ikkummentat dwar dan. Daħlet bil-għaġla b'impożizzjoni qabel l-elezzjoni tan-1987, il-Gvern Laburista rabata mal-ixu dwar il-maġġoranza u dwar l-intħil barrani li ma kellhomx jaqsmu xejn magħha. Jiġifieri il-poplu Malti fir-realtà qatt ma ddiskuta n-newtralità b'mod profond. Jew forsi jsir referendum fuqha, jew forsi iddaħlet fil-Kostituzzjoni mill-Gvern Laburista biex ma jkunx daħħal biss il-maġġoranza, ma jkun daħħal ukoll żewġ klawżoli oħrajn biex jidher illi rebaħ xi ħaġa. L-eks Ministru Nazzjonalista Joe Borg kompla irowwaħ mal-argumenti ta' Dione Borg meta insista kemm il-darba li Malta għandha tipparteċipa fid-difiża tal-Ewropa b'mod attiv. Nistgħu wkoll hekk irridu fl-aħħar mill-aħħar u hemmhekk fejn forsi tajt allura f'dak il-każ forsi jagħmel sens xi forma ta' referendum, etc. Nistgħu wkoll niddeċidu ngħidu isma' aħna minnhom il-qudiem in-newtralità m'għadix tot għal pajjiżna. U wara fera għal pożizzjoni li ħal Gvern Laburista fl-1979 favur in-newtralità bħala mozza ta' konvenjenza politika u ddeskriva in-newtralità bħala xi ħaġa li m'għadix tagħmel sens. Kienet kważi pass ta' konvenjenza politika illi Malta ġiet dikjarata immedjatament wara 79 bħala pajjiż newtrali. Mbagħad iddaħlet il-klawżola tan-newtralità qabel l-elezzjoni fil-Kostituzzjoni qabel l-elezzjoni ta' 1987. Jekk inti tħares lejn il-klawżola tan-newtralità li għandna, għandek ċerti aspetti minnhom li aqqas għadhom jagħmlu sens. Iż-żewġ esponenti nazzjonalisti ma qagħdux jomoduha biex jammettu li ma jaqblux mal-pożizzjoni tal-Gvern li Malta tkun newtrali. Dione Borg jiddeskrivi il-pożizzjoni tal-Prim Ministru favur il-paċi bħala gallerija. Issa l-ewwel kliem li qal il-Prim Ministru jissu miexi lejn dik id-direzzjoni. Jien ma rridx ikolli x'naqsam ma' xejn li għandu x'jaqsam mal-European Defence Union u allura rrid qisu newtralità passiva l-antika. Numru ta' persuni espremaw ruħhom internament fih dan il-partit li huma ċerti li t-talba għal referendum fuq in-newtralità hija strateġija ħażina kemm għall-Partit Nazzjonalista kif ukoll għall-pajjiż. Huma insistow li l-poplu huwa kontra kwalunkwe mossa li tista' tesponi lil pajjiż għal periklu, apparti l-fatt li kull meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern fl-aħħar 40 sena qatt ma ħass il-bżonn li jbabas il-Kostituzzjoni. Oħrajn iddeskrivew l-idea ta' referendum bħala ġennata u laqqas għandha tgħaddi minn moħħ xi ħadd li l-pajjiż jonfoq il-flus f'referendum.